L-interess ta' Robert Abela mhuwiex il-poplu Malti u Awċi iżda li jiddefendi lil Joseph Muscat u l-klikkat tiegħu. L-aġir ta' Robert Abela huwa perikolus għad-demokrazija. Dan sostnih il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħodu quddiem Kastilja wara li matul il-ġimgħa li għaddiet il-Prim Ministru Robert Abela ifex jattakka lill-ġudikatura, aġir li ġie deskritt minn bosta bħala wieħed perikolus ħafna. Robert Aquilina qal li l-poplu jinsab ix-xukjat u rrabjat bl-aġir ta' Robert Abela għaliex jidher biċ-ċar li għalih l-interessi ta' Joseph Muscat jiġu l-ewwel u qabel kollox. Il-President ta' Repubblika fakkar li huma l-bosta drabi appellaw sabiex Robert Abela ikeċċi lil Joseph Muscat mill-Partit Laburista, iżda din id-deċiżjoni baqa' ma ħadha qatt. Quddiem din is-sitwazzjoni, Robert Abela għażel illi minflok jipproteġi l-interessi ta' Malta u tal-Maltin, għażel illi jiddefendi l-interessi ta' Joseph Muscat u tal-kompliċi kriminali tiegħu. Dan huwa aġir irresponsabbli għall-aħħar, huwa aġir antidemokratiku u ta' serjetà kbira. Apparti minn hekk Robert Aquilina qal ukoll l-aġir ta' Abela huwa antidemokratiku u irresponsabbli. Dan fil-waqt li d-dikjerazzjoni li jagħmel fuq l-inkjesta maġisterjali dwar l-isptarijiet tindika li b'xi mod jew ieħor huwa Muscat akkwistaw tarif dwar l-inkjesta li mhux suppost qiegħed f'idejhom. Qegħdin ngħidu illi nhar il-ġimgħa fil-kummenti tiegħu Robert Abela inqabad illi għandu tarif illi mhux suppost għandu dwar il-proċeduri tal-inkjesta kriminali li tissir dwar Joseph Muscat, Korrad Mizzi u kompliċi oħra tiegħu għaliex meta hu qal illi jekk minn issa sa l-elezzjoni ta' Ġunju li ġej dik l-inkjesta toħroġ, dan ikun ifisser illi l-maġistrat tittamel ħsara kbira lill-Partit Laburista. Dan juri illi Robert Abela jaf bil-kontenut, bil-konklużjonijiet ta' dik l-inkjesta. Dan huwa inaċċettabbli. Prim Ministru m'għandu bl-ebda mod jindaħal, aħseb wara, joskura u jiddeleġittimizza l-iqrati tagħna. Robert Aquilina saħaq li dak li fadal mid-demokrazija jinsab f'periklu u għalhekk appella lil poplu sabiex b'determinazzjoni jingħaqad u jirreżisti dan l-attakk fuq pajjiżna u fuq id-demokrazija. Dan għaliex huwa evidenti aktar minn qatt qabel li Robert Abela mhux denju ikun Prim Ministru ta' Malta.